L-ex kap nazzjonalista u deputat Adrian Delija konferma li hu involut f'tentattiv biex kumpanija barranija li jirrappreżenta terbaħ kuntratt tal-gvern għal bini tal-impjant tal-Waste to Energy li jiġi jiswa kważi 200 miljun aktar lil poplu Malti. Dan wara li f'konferenza tal-aħbarijiet Adrian Delija ġie mistoqsi jekk hux komdu li hu avukat ta' konsorzju li skontu hi kumpanija kbira ħafna u waħda mill-aqwa fid-dinja u li jrid jwaħħal mal-200 miljun euro iżjed lil poplu fuq il-proġett tal-iskart u l-enerġija. Hawnhekk hu qal li ma jsib l-ebda problema b'dan għax skontu hu jagħmel xogħlu b'mod professjonali. Mistoqsija għal Dr. Delija, komdu li inti avukat ta' konsorzju li rrid iwaħħal mal-200 miljun euro iżjed il-poplu fuq il-proġett tal-Waste to Energy? Mela grazzi tal-mistoqsija li ovvjament m'għandha staqsam xejn mar-rwol tiegħi politiku, komdu li bħala avukat dejjem nagħti servizz lill-klijenti bl-iktar mod professjonali, iva komdu. Il-Partit Laburista ilu ġimgħat sħaħ jistaqsi lil kap tal-Oppożizzjoni jekk hux komdu li predeċessur tiegħu u wieħed mill-aktar deputati attivi fil-Partit Nazzjonalista għandu id fil-borma tal-poplu u lid l-oħra fl-interessi kummerċjali kbar u barranin. Bernard Grek għadu ma spjegax jekk hu jinsabx komdu li jekk xi darba l-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun fil-gvern, Delija jkun fil-kabinett tiegħu meta dan stess tqarr li qed jagħti servizzi privati lil kumpaniji tant kbar b'interess kummerċjali fil-pajjiż. Liema interessi jistgħu jiswew il-poplu Malti kważi 200 miljun iżjed. Il-fatt li l-kap tal-Oppożizzjoni baqa' siket fuq dan kollu ixhieda tal-fraġilità tal-Partit Nazzjonalista kif dan l-istess partit għadu maħkum minn mentalità li dak li jipritkaw fuqu lanqas biss huma komdi japplikawh għal partit tagħhom stess. L-ironija komplit tisboq minn fom Delija meta waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet ikkritika lill uffiċjali ċivili li jirrappreżentaw lill-gvern f'aktar minn irwol wieħed meta fl-istess waqt hu qed jilagħba bħala rappreżentant tal-poplu u fl-istess ħin jammetti li qed jirrappreżenta interessi privati. Fl-istess konferenza, il-Partit Nazzjonalista nfex f'attakk partiġjan fuq il-kapp eżekuttiv il-ġdid tal-Malta Enterprise, George Gregory, persuna li qatt ma kienet attiva fil-politika. Stqarrija tal-Ministeru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi ukoll uriet id-diżappunt fejn il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jħawad fuq fatti li jistgħu jiġu faċilment verifikati minn informazzjoni pubblika. Il-Ministeru appella lill-Oppożizzjoni biex ma tibqax iffissata fil-lob partiġjan filwaqt li tenna li l-Gvern mhux se jaqaf dak il-livell u għalhekk se jibqa' affukat jaħdem fl-interess nazzjonali.